Ġieli smajt, per eżempju, ġdi interessanti kollu li t-nensaqsijelek, ġieli kont f'xi grupek jitolbu u esperienzajtu xi fenomenu? ċertu affarijiet ovvjament kif qedlek qabel mhux se nkun nista' ngħidu. Fis-sens għad kien hemm xi apparition jew xi ħaġa ta' xi ħaġa bħal dwal u affarijiet oħra. Jiena qatt ma rajt jiġifieri dwal fis-sema jew jekk dik kienet id-domanda. Ejwa. Indonajt x'kienet id-domanda. Le, Indonajt fejn sejjer. Jiena le. Però ċertu nies li tqajt magħhom l-Ingilterra li kienu fil-komunità li jiena kibirt magħha u tallimt magħha jiġifieri. Iva, jgħidu li raw. Ostja, interessanti. U kien propju qrib Stonehenge fejn raw. X'eżempju bħal meta ġieli jkun hemm grupp ta' nies li jkollu qegħdin jitolbu flimkien u jħolqu tipo ta' frekwenza. Jafu jimmanifestaw daw l-affarijiet. Iwa le, ifimni inti tibda. Per eżempju inti għax inti kollok il-bonfire fin-nofs, ġermet kollok kuġġiġa kbira fin-nofs. Tibda tarejshom ċertu figuri fin-nar u hekk. Però tittoqgħod attent mbagħad kif tieħu l-affarijiet. Jista' jkun dak il-ħin daqskemm you're in trance, għax inti dak il-ħin you'll be in trance. Għax inti hekk pereżempju il-mushrooms ġeneralment għadhom to go in trance. Hemmhekk jista' jkun tara ċertu affarijiet. Ma mhux bil-forsi hemm xi ħaġa paranormali fiha l-ħaġa. Ejja ma nsemmux il-mushrooms, se ngħidu ma ħadux mushrooms dan nies. Imma kienu din fi grupp jitolbu. Jista' jkun, jiġifieri inti kien hemm jiġifieri aħna kif qedlek ċertu rituals, our mind state will be totally clear. Xo kif qed tgħid inti ma tkun ħadd xejn, laqqas alkohol xejn. Imma you still go in trance għax inti dik l-enerġija li jkun hemm dak il-ħin fil-komunità tkun daqshekk qawwija that you go in trance actually. Jew tkun jekk mhux in trance, il-moħħ ikun fi stat iktar għoli. Tara ċertu affarijiet, mhux hekk pereżempju fin-nar tibda tara jsum ċertu figuri u hekk. Però jekk istaqsin rajt spaceship kollha dwar le. Jekk dik kienet id-domanda. Eżatt. L-iktar eżempju l-iktar li jaraw orbs. Le, orbs hija xi ħaġa oħra ma. Xi ħaġa ddur. Orbs rajna. Orbs iwa. Le, għax orbs huwa enerġija fil-verità. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors, imma ħanejdu li enerġija. Jekk ikunu mhux light ball lightning, qed nitkellmu aħna dak li huwa xi ħaġa naturali jinħoloq minn ġol atmosfera u l-istatik. Aħna qed nitkellmu xi ħaġa li timmanifesta ruħha tkun isa intelligenti taħt kontroll. Però still hemm element enerġija fiha. Hija, għalhekk qed tgħidlek enerġija jiena, dak iwa. Orbs iwa rajna, kemm darba. U ġo postijiet speċifiċi jew ġast tkunu din grupp u aħna meta konna nkunu grupp konna nkunu ġo postijiet speċifiċi, però ma nemminx li kien minħabba l-post. Dik Demmen kien minħabba l-komunità ta' grupp u l-enerġija li flimkien bħala gruppa għadna li manifestajnija. Alright, li pereżempju ħansemmu Stonehenge jew qed mit-tempju ta' Malta. Hemmhekk nemmen li jkun hemm ċertu post bħala enerġija sabiħa, it's a sacred place. Imma jiena ngħidlek li jekk bħala grupp bejnietu jirnexxielu jaqgħad enerġija bejnietu jista' jkun anke ġodar normali. It will happen. X'int hija l-inner energy tiegħek fil-verità. Kif tispjegawhom hekk dal-orbs? Huwa sinjal jinek nisper, huwa sinjal it's l-enerġija li dak il-ħin inti tkun qed issa xi ħaġa tkun ġo fik u ħarġet. Ma tifrikjakx. Għal-bidu iwa, mbagħad once li tidrom lemm għal-bidu iwa. Tensi xin kien għadni ġdidi f'dawn l-affarijiet. Interessanti, x'jiena meta rajt xi ħaġa ħrajt taħti. Le għadlek għal-bidu iwa. Però l-fatt li ma kontx waħdi u l-fatt li kien hemm nies dejja li jafu li ħan nifrikja ruħi, inti żgħid il-kelma tifrikja dik hija l-kelma. Jien ma ħrajtx taħt imma bil-taħti kważi. Ġifieri bżajt. Imma il-fatt li kien hemm min jagħtik kuraġġ dak il-ħin. U dak is-sabiħ li titgħallimhom l-affarijiet. Ġifieri taħseb għax in-knowledge hemmhekk fejn tidħol in-knowledge. Taħseb li bniedem jirnexxielu jimmanifesthom daw. Ejja. Ħanek il-bniedem hemm ċertu enerġija fih li ma jafx li għandu. Jew jaf li għandu ma mhux kapaċi juża.